Tul dawn l-aħħar 12 xahar aktar minn 300 annimal bil-maġġoranza tagħhom ikunu klieb ġew konfiskati minn sidhom għal raġunijiet relatata maż-żamma tagħhom. Dan hekk kif xemxu xi tal-ħidma ma tiqafx bid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali jirċievi eluf ta' telefonati fis-sena ta' rapporti brabta ma' annimali li jkollhom bżonn għajnuna. Fil-fatt matul is-sena 2021 biss, l-istess Dipartiment salva jew ġabar mit-toroq jew mid-djar 2935 kelb u qattus, bil-maġġoranza ikunu qtates. Minn dawn 764 kienu klieb fil-waqt li 2171 kienu qtates. Fil-waqt li jsiru bosta rapporti dawn iwasslu għal spezzjonijiet fid-djar, elliqi, toroq diversi u bosta postijiet oħra. Tkellimna mad-Direttur ta' Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, Patricia Zoppardi, fejn spjegat x'tinkludi l-ħidma meta jidħol rapport dwar mat-trattament ta' annimal. Meta ssir konfiska, jiddependi again fuq il-każ. Jekk inti tħalt u rajt sitwazzjoni tal-biki jew sitwazzjoni fejn għandek ħafna annimali miżmum il-mod ħażin, mart, ġieli ssir konfiska there and then. Ġieli konna bżonn mandat mill-pulizija biex nidħlu fil-post u nagħmlu l-konfiska. Ġieli konna bżonn il-veterinarju li jattendi biex jgħidilna s-sitwazzjoni kif inhi, jara l-body score, jara jekk jara jittimmeritax li nagħmlu konfiska, ġifieri hemm proċess. Spjegat kif wara li jiġu konfiskati dawn normalment jew jinżammu għand id-dipartiment jew jiġu fostered u anke jitqasmu f'santwarji differenti. Meta jirrilaxxa l-annimali tiegħu jiġu adopted mal-ewwel, ġifieri jekk ikunu f'sistat ħażin jittellgħu l-isptar, dejjem anke ma jkunux f'istat ħażin, l-annimali dejjem jittellgħu l-isptar. Jittellgħu l-isptar biex isir l-assessment, forsi jkollhom bżonn vaccines, whatever, u isir rapport. Biex imbagħad ikun tista' toħroġ jew administrative fine fejn għandna multa li titħallas ġifieri administrative fine, jiddependi again fuq il-post u fuq is-sitwazzjoni tal-każ. Imbagħad jekk xi kultant ikollna jmorru l-qorti. Intant Patricia appellat biex wieħed jażel li adotta minflok jixtri. L-ewwel nett kemm jista' jkun jekk inti ħaġġib annimal, ipprova għamel il-homework tiegħek sew. Jekk inti persuna jien naf li taħdem 24/7 imma taħdem ħin twil, tipprova iġġib papi imma ġib an older dog. Kemm jista' jkun jien nagħmel appell kbir biex jiċċippjaw l-annimali tagħhom. Il-klieb huwa mandatorju li tiċċippja il-kelb, imma l-qattus għadhom mhumiex, imma xorta tista' tiċċippja. Jekk ikollok qattus u jaħrablek, forsi sabuh l-animal welfare jew ġabruh l-animal welfare, jiċċekkjaw iċ-ċippa u iċemplulek ikollok telephone numbers, iċemplulek u tiġbru there and then. Ħaġa oħra, kemm jista' jkun nadottaw u ma nixtrux. Kull min jiltaqa' ma' każ ta' moħqrija fuq l-annimali jew annimal midrub, jista' jċempel fuq 1717 u jirrapporta l-każ.